Inawgurata l-binja l-ġdida tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità fit-Triq Bsajla f'Birkirkara, uffiċini aktar aċċessibbli u ddiżinjata skont ir-regoli tal-Kummissjoni. Mal-binja hemm ukoll parkeġġ bilan li l-persuni b'diżabilità faċilment ikunu jistgħu jaċċessaw is-servizzi li toffri l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Fil-binja hemm qas ta' uffiċini li minnhom 37 impjegat, iktar minn nofshom persuni b'diżabilità, joffru servizzi tagħhom lill-klijenti. Fil-fatt ta' kuljum medja ta' 40 persuna jmorru l-uffiċini tal-Kummissjoni għal att ta' servizzi, fosthom biex jirreġistraw bħala persuni b'diżabilità u jakkwistaw il-Blue Badge. Oħrajn imorru l-Kummissjoni sabiex jiġu investigati xi każijiet ta' diskriminazzjoni. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna saħaq li dan l-investiment f'binja aktar aċċessibbli kien importanti ferm għall-klijenti tal-Kummissjoni. Li anki għandna dan il-binja biex nilqgħu il-klijenti tagħna u anki l-ħaddiema tagħna jiġu tax-xogħol kuljum ġo binja li tilqahom ċertu standard hija ta' sodisfazzjon għalija u għall-management kollu. Il-Kummissarju Scicluna spjega l-ħidma li qiegħda ssir mill-Kummissjoni. Qal li bħalissa uffiċjali tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qegħdin iħejju rapport dwar kemm huma aċċessibbli l-ħwienet fil-Belt Valletta għal persuni b'diżabilità. Qal li s'issa jirriżulta li ammont kbir ta' ħwienet fil-kapitali mhumiex aċċessibbli. Però l-accessibility unit tagħna għamlet dan ir-rapport bħalu se nkomplu nagħmlu rapporti oħrajn, għamilna fil-passat rapporti oħrajn biex naraw kif ninsabu fejn jitlu eżempju nuqqas ta' aċċessibilità fil-ħwienet. Mingħajr dubju għadna lura ġifieri rridu naraw avvanz issa l-għajnuna kif se ssir biex isiru aċċessibbli dik irridu naħdmu fuqha. Intant fil-binja hemm ukoll librerija b'kotba u materjali ieħor ta' riċerka dwar id-diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Anthony Agius De Celis kellu kliem pożittiv għal ħidma li ssir mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Is-CRPD għal 30 sena kienet topera minn binja li laqqas kienet aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u daw kien ikollhom jidħlu mill-bib ta' wara. Illum il-persuni b'diżabilità għandhom din il-binja aċċessibbli għalihom